Insellmulkom intom li qed tarawna fuq il-live stream. Hello Familja River of Love u daw kollha li qed tinaqdu magħna. Merħba għal dan is-service tal-lum is-sibt filgħaxija fuq il-River of Love Christian Fellowship qed tarawna seguna fuq il-live stream. Ħanibdew flimkien billi nfaħru lil Mulej nirringrazzjawh tat-tjubija tiegħu. Inaqdu magħna, iġbru l-familja tagħkom flimkien, ħalli flimkien naduraw u nfaħru lil Alla. Amen. صار بنيدن وعمر فوستنا مملي grazia u verità iġġustifikat fl-ispirtu meta għammen bejn l-imwiet ġie ddikjarat bħala liben tal-Alla kbiru l-misteru tat-tiba Xandra lil-ġentili il-maħfra tad-nubiet mill-milja tiegħu dawa ilna inbiċ ġdid kbiru l-misteru tat-tieba fost il-kolonna tas-sewwa dak ismet fuq kull isem Nqaddes qalbi rrid Ġesu inti l-bidu tmiem f'kull ġid. Nagħtu glorja Mulej. Xi jemmut fid-dinja kollha il-messaġġ li jġib id-dawn jifirħu l-ħlejja għas-saltnatu tkompli tfuk u għamol li fuq fil-glorja ħaġa waħda mal-missir setatu fl-ardu s-sema mija waħda mpoġġijin biru l-misteru tat-tieba fost il-kolonna tas-sewwa dak ismet fuq kull isem
Grazzi Ġesu li inti dak Alla li toħodna minn glorja għal glorja, minn fidi għal fidi u minn saħħa għal saħħa Mulejja. Nollu l-ismek Ġesu. Halleluja. Aħna din nistennew il-tini miġja tiegħek Mulej. Qiegħed qrib, qiegħed tant qrib biex narawk u aħna ħerqana għalik Missier Qaddis. Halleluja. All of creation, all of the earth, make straight a highway, a path for the Lord. Jesus is coming soon. Call back the sinner, wake up the saint. Let every nation shout of your fame. Jesus is coming soon. Like a bride waiting for her groom, will be that church ready for you. Every heart longing for our King. We sing, even so come, Lord Jesus. Hallelujah. Gloria lilek Mulej. Even so come, Lord Jesus. come. There will be justice, all will be new. Your name forever, faithful and true. Jesus is coming soon. Like a bride waiting for her groom, will be that church ready for you. Every heart longing for our King. We sing, even so come, Lord Jesus, come. Even so come, Lord Jesus, come. Like a bride waiting for her groom, will be that church ready for you. Every heart longing for our King. We sing, even so come, Lord Jesus, come. Even so come, Lord Jesus, come. So we wait for you. God, we wait, you're coming soon. So we wait for you. God, we wait, you're coming soon.
so come, Lord Jesus, come. Even so come, Lord Jesus, come. Oh, we wait for you, our King. We are here longing to see you, longing to see your face. We open up our heart, ooh, so we wait for you. God, we wait, you're coming soon. Oh, we wait for you. We long to be near you. We long to see the face of our God. Ooh, Jesus. Like a bride waiting for her groom, we'll be that church ready for you. Every heart longing for our King, we sing. Like a bride waiting for her groom, we'll be that church ready for you. Every heart longing for our King, we sing. Even so come, Lord Jesus, come. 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 Knisja tijak, il-poplu tijak f'dan il-ħin, mulej. F'dan iż-żmien. Li għal-kem maqtwajn minn xixin, mulej, bid-distanza. Pero maħniex maqtwajn mill-Ispirtu. Fil-preżenza tijak, mulej. U f'dan iż-żmien, mulej, għamil għal-rusa tijak, mulej, tipprepara ruħa tajjeb, mulej. Kull wieħed minna, mulej. Fil-post ta' ġewwa, fil-kamra ta' ġewwa ta' intimità, mulej. Spiritu Santu, ejn il-knisja tijak, ejn l-arusa. Għaddissa, għamela mulej fjamma tan-nar tal-imħabba tijak. Kull wieħed minna mulej għaddis. Irridu naraw ismek mulej, molli l-fuq f'dan il-pajjiż. Fil-gvern, fil-familji tagħna mulej. Amen. Ismek molli l-fuq Ġesu. Flimkien. Ħalli jkun ismu molli l-fuq. Għandira tittajjar fuq din-l-art. Biex fost dan il-ġensi jkun magħruf li Kristu trid tassewa. Ħalli jkun ismu molli l-fuq. Halleluja! Gloria lilek Ġesu. Bil-fini tal-polar matana ma' Ġesu.
lifted high, that flies across this land, that all men might see the truth and know him. He is the way to heaven. We wanna see, We wanna see, we wanna see Jesus lifted high. we wanna see, We wanna see Jesus lifted high. Step by step, we're moving forward. Little by little, we're taking ground. Every prayer a powerful weapon. Strongholds come tumbling down and down and down. We declare it. we wanna see Jesus lifted high. The banner that flies across this land. Then all men might see the truth and know that He is the way to heaven. we wanna see. We wanna see. We wanna see. We wanna see Jesus lifted high. We wanna see. We wanna see. We wanna see Jesus Lifted high. Higher still. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Mulay. aħna qegħdin żmien fejn id-dinja kollha, fejn l-art kollha għandha bżonn il-fejqan. Din id-dinja bħalissa għaddejja minn ħafna, kull persuna fuq wiġġ din l-art għaddejja minn ħafna. Għalhekk ejja ngħidu l-mulej, nitolbu l-mulej biex ifejjaq il-qlub. U aħna numiljaw lilna nfusna biex ifejjaq din l-art. Halleluja, x'inti d-dawl tagħna mis-Sir Qaddis. Inti d-dawl tagħna mulej. If my people who are called by my name will humble themselves, pray and seek my face and turn from their wicked ways, He will hear from heaven and restore, forgive our sins and heal our land. He will hear from heaven and restore, forgive our sins and heal our land. Heal our land, heal our land, heal our land. Heal our land, Jesus, heal our land. Heal our land, heal our land, heal our land. Heal our land, Jesus, heal our land. Stop the fighting, stop the killing. United we stand, divided we fall. You're my brother, you're my sister. Come let us pray to a merciful God. Father, fear from heaven and restore, forgive our sins and heal our land. Father, hear from heaven and restore, forgive our sins and heal our land. Heal our land, heal our land, heal our land. Heal our land, Jesus, heal our land. Heal our land, heal our land, heal our land. Heal our land, Jesus, heal our land. When we call on the name of the Lord, He's mighty to save. He's able to set us free. He will hear us, He will save us, He will help us, Jesus. Heal our land, heal our land.
tiegħek. Come on, hallelujah. Minn fejn intom minn djarkom, faħru l-mulej bħalissa idħlu fil-preżenza tal-mulej. Fil-preżenza tiegħu m'hemmx distanza. Hallelujah, mulej qaddis, grazzi li qed tagħtina dan il-privileġġ biex permezz ta' dan il-live streaming mulej il-poplu tiegħek jista' jiġi xorta waħda fl-imkien fil-preżenza tiegħek. Ifaħru lilek, jadurawk mulej. Nkomplu nissaħħu ninaqdu mulej f'dak l-isem glorjuż ta' Ġesu. Hallelujah. Hilalen, hilalen, hilalen. Jesus, hilalen. Say this, brothers and sisters, from your homes, from your places, mid-djar ta'kom. Min fejn inti? Idħol fil-spiritu. Inaqat maħna fil-spiritu tal-mulej. U mulej ningrazzjawk li inti qiegħed fejjaq l-artna. Inti iva mulej. It-talb tal-poplu tiegħek smajtu għax m'intix alla trux mulej. U li inti qed taħdem mulej għalkemm mhux dejjem narawk taħdem. Imma inti iva taħdem issir. Inti taħdem Spiritu Qaddis. Ma l-poplu tiegħek u żgur ħafna mulej madwar id-dinja li jsejħu l-ismek talbuk u t-talb wasal qudiem it-tron tiegħek. Aħfrina mulej Qaddis fejn mulej kemm il-darba ħadnik for granted. Fejn mulej konna nafu li l-grazzja tiegħek kienet biex aħna nistgħu nżommu sħaħ. Grazzi tas-salib ta' Ġesu Kristu, tal-ħruxija li ħalina fuq is-salib. Li forsi mulej żgur, anzi, ma nafux jfisser li inti ħadd postna mulej. U ħfirtina d-nobitna. Illum nitolbok mulej, Spiritu Qaddis, idħol fid-djar tal-Maltin u Għawċin. Idħol fid-djar ta' daw kollha li jissejħu parti mill-poplu ta' River of Love. Fejja il-mart, fejja l-ġieħ. Il-ġrieħi mulej li aħna ġarrejna matul iż-żminijiet. Il-waġġat li għattejna u tfajna taħt it-tapit. F'dan iż-żmien mulej Qaddis, nitolbok, Spiritu Santu għajna, biex ma jkun żmien moħħli, ma jkun żmien ta' preparazzjoni. Għax nafu mulej li inti dal-waqt ġej għal-poplu tiegħek. Dal-waqt ġej tifret isħab u sejjaħ l-arusa tiegħek minn ġewwa l-kamra ta' ġewwa tagħha. Ġesu, grazzi. Grazzi Messi. Spiritu Santu inżel li inti fuq dan il-poplu tiegħek, inżelaw fil-preżenza tiegħek mulej. Tkellem inti minn fommi mulej, ma jkunx kliem il-bniedem imma kliem li ġej minn qalb il-Missier. Grazzi tad-dem ta' Kristu. Għax m'hemm l-ebda ddub li dak id-dem ma jistax jaħfer. M'hemm l-ebda marda li inti ma tistax tfiq. M'hemm l-ebda weġġa li inti mulej Qaddis ma tfejjaqx. U d-dewi mulej. Illum ngħidulek Spiritu Santu hu overent. Kisser il-biżat. Kisser il-biżat li hemm f'ħajtna. Kisser il-ktajjen li hemm mulej mal-passat tagħna. Kisser il-ħsibijiet mulej. Ġesu hu tron tiegħek fost il-poplu tiegħek mulej. Hu tron tiegħek mulej fil-Knisja tiegħek. Stabilixxi tron tiegħek fil-poplu Kattoliku, fil-poplu Protestant, fil-poplu Evanġeliku. Mulej għal darboħna jerġgħu niddikjaraw li Malta għawda xija ta' Ġesu. Halleluja! Halleluja mulej! Inti ma battinnix il-baddej tiegħek Pawlu l-Apostlu hawnhekk għal xejn mulej. Imma x'inti kellek pjan divin, profetiku
għad-dinja u rittuża l din l-art. Grazzi Ġesu. Del-ġimgħa brother fil-mulej, parti minn din il-familja ta' River of Love, fakkarni profesija li għamel profeta tal-mulej ftit snin ilu. Fej il-mulej kien qal permezz tal-fom ta' dan il-profeta, u da mhux unika wieħed by the way, kellna bosta nies Alla li rilaxxaw kliem profetiku fuq pajjiżna u anka fuq il-poplu ta' River of Love. Il-mulej għażel il-Malta, naf li mhux il-Malta biss, imma għażel il-Malta f'dan iż-żminijiet biex jilħaq l-Ewropa u l-Afrika ta' fuq bil-Vanġelu. Nħeġġiġkom eżiż aħwa, il-mulej qed jgħidli fl-ispirtu tiegħi issa stess, għid il-poplu tiegħi li jiena nisma' t-talb tagħhom. Jiena smajt it-talb tiegħek. Smajt il-krib tiegħek. Jiena rajt il-biki tiegħek. Jiena rajt il-weġġaħ tiegħek. Ila land, ila land, ila land. Jesus, ila land, ila land, ila land, ila land. Jesus, heal Malta and Gozo. Ila land, ila land, ila land. Jesus. Hallelujah, let's prako sakati. Sonara mala mandroye simana kandoro dobossa. This is not wasted time. This is preparation time, says the Lord. What are you doing with your life? X'tagħmel bil-ħajja tiegħek? ħafna minnkom l-għadu qed jaljenakom. Minflok qed tippreparaw biex iltaqgħu miegħi. Qed tippreparaw biex mollu lura x-xogħol u għall-business. U qed titolbu biex il-ħajja terġa' lura għan-normal meta xejn ma ħajerġa' lura għan-normal. Dan huwa żmien ta' ħnina. Dan huwa żmien ta' grazzja. U nisma' l-Ispirtu tal-Mulej jgħidli f'qalbi, jien daħħaltkom fil-kamra ta' ġewwa biex tiltaqgħu miegħi. Biex meta niġi ngħajjatlek arusa tiegħi mill-kamra ta' ġewwa tiegħek. X'inti tagħmel poplu tiegħi? X'inti tagħmel binti? X'inti tagħmel ibni? M'hemm xejn moħħbi qudiemi jgħid il-Mulej. I see in my spirit the Lord Jesus himself holding back from coming. Fl-Ispirtu tiegħi nara l-Ġesu iżom lura milli jiġi. Not yet, Father. There are more coming. There are more coming.
Mulej qaddis. Bat l-ispirtu tiegħek fuq il-mexxejja ta' pajjiżna. Fuq il-Prim Ministru, fuq il-Kabinet, fuq il-parlamentari, fuq l-MPs, kollha. Itfall biża' tiegħek mulej. Fuq il-pastors, fuq il-mexxejja, fuq l-isfijiet, fuq id-djakni, fuq l-evangelisti. Għax il-biża' tiegħek tagħmilna għorrif mulej. Kemm kbira l-imħabba tiegħek mulej Ġesu. Grazzi tal-fejqan, grazzi tal-ħnina. Aħna ċħadnik u abbandonajnik ħafna drabi mulej. Imminti ma tabbandonana qatt. Allimna nħobbu dak li tħobb inti. Allimna nobodu dak li tobbot inti. Ħenna għal xi ħud għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Heal our land. Thank you, Jesus. Let's sing it together. Heal our land. Heal our land, heal our land, heal our land, Jesus, heal our land. Heal our Land, heal our land, heal our land, heal our land, Jesus, heal our land. Heal our land, heal our land, heal our land, heal our land, Jesus, heal our land. Heal our world, heal our world, heal our world, heal our world, Jesus, heal our world. Heal our homes. Heal our homes. Heal our homes. Heal our hearts, Heal our homes. Jesus. Heal our hearts. heal our hearts, heal our hearts, heal our hearts, Jesus, heal our hearts. Mulej smajna. Lord, you've heard us. You are coming for a glorious bride. DJ Alicia, alla russa, gloriosa. U inti tiġa provdejtina da kollu li għandna bżonn fi Kristu mulej. Id-dem qaddis tiegħu. L-Spiritu Santu. Halleluja. Mulej nitolbuk. Għamel li Malta dbirek lilek. Għamel li Malta dbirkek mulej. Għamel li Malta tkun part minn dawk il-nazzjonijiet li jonoraw l-ismu. Mill-Prim Ministru, mill-President, mill-Parlamentari, minn dawk kollha fil-Kabinet, minn l-MEPs kollha. Għamel il-Maltin kollha mulej kun poplu li bħalma ta' ġi Pawlu l-Apostlu f'dan il-pajjiż laqgħu il-Vanġelu tiegħek. Halleluja. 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 Il-preżenza tal-mulejda u nagħmel il-preżenza tal-mulejda f'djarkom aħwa. Jesus. Let's just pray in the Holy Ghost. Itolbu fi spiritu fejn intkom fi djar tagħkom. Pray in the Holy Ghost right now. Soñarano mandro yo son namadi ya baba. Lora namambria sondria baba la robonia rasi. Solamandi ya baba io robo di sikandai. Somani la baradoi sina la mano. Oh dia baba risi. Kola mandi ya baboro do sikada.
Ora maya sia la mondre a babaria si la mandoro. Let your will be done, Lord, in Malta. Ħassir irida tiegħek mulej f'pajjiżna Malta. Tiftaħx biss il-bibien tal-knejjes, imma jiftaħ il-bibien tal-qlub tal-Maltin kollha mulej. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jekk intom fid-dar tagħkom tistgħu taqbdu l-bibja f'idejkom. Jekk intom bil-ifqa tistgħu tpoġġu bil-qiegħda. Hallelujah. Gloria l-mulej. L-preżenti tal-mulej qiegħda hawnhekk fostna. U nemmel li preżenti tal-mulej qiegħda fostkom ukoll fid-djar tagħkom. Grazzi Ġesu. Għallu kollha li intom tixtiequ tibatu u tagħtu l-offerti tagħkom, id-deċma, halleluja, donazzjonijiet. Tistgħu tibatu donazzjoni tagħkom jew deċma u offerti fuq il-telefon, il-numru tal-ċellulari tal-Komunità River of Love 99239-132 9-2-3-9-1-3-2. Tistaw kol permess ta' Revolut, tistaw tibatu donation ta'kom na deċma u offerta bil-Revolut. Tistaw tibatu kol permess ta' bank wiring, banking, online banking. Jon kella tistaw tibatu check u kol. Tistaw tibatu dan l-informazzjoni kollha qegħdin fuq l-screen li qed taraw bħalissa. Jon kella tistaw tmurru dirett intom stess fuq il-website ta' River of Love, riveroflovemalta.org, riveroflovemalta.org. Jon kella jekk intom tridu tistgħu wkoll tibatu bil-posta. Halleluja. Ħanitlob għalikom għal dawk kollha li intom bħalissa qed tagħmlu l-offerta, għandkom l-offerta f'idejkom jew qed tibatu l-offerta tagħkom fuq il-Revolut. Ħanitlob għalikom issa stess Mr. Addis, grazzi. Birek il dawk kollha mulej li mulej qed jibgħatu qed jagħtu id-deċma l-offerta u d-donazzjoni tagħhom mulej Addis. Birikom mulej Addis. Birek il-finanzi tagħhom. Mulej li anka meta d-dinja tkun fl-iskarsezza l-poplu tiegħek ikun fil-prosperità. Mulej Addis u l-poplu tiegħek ma jonqsu qaċċejn. Mulej inti jettinna li jekk aħna npoġġuk l-ewwel inkluż anka fil-finanzi tagħna. Mulej inti tagħtina dak kollu tixtieq qalbna u mulej ma żomm l-ebda ġid il-bot minna. Halleluja, għall-glorja tiegħek missier. F'isem Ġesu Kristu ta' Nażaret. Amen, amen, amen. Glorja l-mulej, eżaħwa dak kollha tisegwuna bħalissa. Infakrukom li intom tistgħu tiltaqgħu magħna fuq il-Facebook kull nhar ta' erba' u nhar ta' sibt madwar is-7 u nofsa filgħaxija. Ukoll fuq il-YouTube u once il-bibien tal-binjiet tal-knejjes jinfetħu nerġgħu nibdew niltaqgħu hawnhekk fil-kull nhar ta' erba' u nhar ta' sibt fis-7 ta' filgħaxija u nispera u nemmen li dan mhux fil-bot u l-ħadd fil-għodu flaxek Alla jrid. Halleluja. Nemmen li lejl għandi kelma mill-mulej f'qalbi. Ħammorru fi ktib ta' Mattew kapitlu 25. Isma' bir-reqqa anzi jgħid talba warajja minn qalbek issa stess. Halleluja. Nemmen il-mulej ħajkun hemm fostkom li ħajfejjaq anka fiżikament, mentalment, emozjonalment. Fejn hemm il-preżenza tal-mulej hemm il-qofol tal-ferħ tiegħu. Grazzi Ġesu. Matew l-ewwel ħanaqra l-passaġġ u mbagħad li ħanamlu ħammorru nerġgħu naqrah mill-bidu biex nispjegah. Nemmen id-dinja kelma profetika, kelma ovvjament biblika, u kelma għal dawn iż-żminijiet li qed ngħixu fihom. Mattew kapitlu 25, Mr. Addis nitolbok biex inti tkellimna mill-kelma tiegħek. Kellem il-poplu tiegħek mill-kelma. U kellem mulej Addis il-poplu tiegħek bil-Ispirtu Addis tiegħek. Infdilna qalbna, infidli qalbi mulej, infet il-qlub ta' dawk kollha li qed jisimgħu din il-kelma llum f'isem Ġesu Kristu ta' Nażaret. Halleluja.
Battew 25 vers 1, naqraw fl-imkien. Imbagħad is-saltna ta' smewiet ixebħuha ma' 10 xebbiet li ħarġu bl-imsibaħ tagħhom biex jilqgħu lill-arus. 5 minnhom kienu boloħ u 5 minnhom kienu aqlin. Għax il-boloħ ħadu l-imsibaħ imma ma ħadux żejt magħhom. Waqt li l-aqlin ħadu mhux biss l-imsibaħ iżda wkoll iż-żejt fil-kwies. L-arus dam ma ġi, jew iddawwar ma ġi, jew dam jipposponi ma jiġi. U ħafna minnhom within brackets bdew jgħidu, daqs kamilkom tgħidu li ġej. Ma jimportax. Alleluja. U l-arus d-dawwar ma ġi, u għalhekk ukoll ħadhom in-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs tal-lejl instama' min jgħajjat u semgħu il-Gordon John ma jgħid: Ara l-arus! Oħorġu il-qaw. Dawk ix-xebbiet għamu l-koll u ħejjew l-imsibaħ tagħhom. Iżda l-boloħ qalu lill-aqlin għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-imsibaħ tagħna jintfew. Qabżu l-aqlin u qalu għandu mnejn ma jibqax biżejjed l-għalina u laqqas għalikom l-aħjar morru għand tal-ħanut u ixtru għalikom. Xin dawk marru biex jixtru jiġi l-arus, dawk li kienu lesti, daħlu miegħu għal-festa tat-tiġ u l-bib inalaq. Sa fl-aħħar waslu wkoll mix-shopping ix-xabbiet. Marru shopping daw. Bil-fors nisa li kellhom ikunu. Sa fl-aħħar waslu miegħu għal-festa waslu lura mix-shopping. Sewwa u bdew jgħidu, Sinjur, iftħilna. Iżda huwa ġimbhom qal, tassew ngħidilkom, lilkom ma nafkomx. Isru, moħħkom hemm, żommu għajnejkom miftuħa. Mela, għaliex la tafu l-jum u lanqas is-sija meta ġej l-arus. Grazzi Spiritu Santu li inti tfehmna din il-kelma anka għal dan iż-żmien li aħna qed ngħixu fih. U tatina revelazzjoni u tagħmel din il-kelma ħajja tbaqbaq fl-ispirtu tagħna. Mulej. F'isem Ġesu Kristu, amen. Imbagħad is-salta ta' smewiet ixebħuha ma' 10 xebbiet li ħarġu bl-imsiebaħ tagħhom biex jilqgħu l-arus. Number 1 ħanibdew dal-passaġġ. Number 1 din hija l-Knisja. Ħafna minnkom din tafuha li din qed titkellem fuq Knisja, mhux qed titkellem fuq id-dinja, qed titkellem għall-Knisja. Hija s-saltna ta' smewiet, hija l-Knisja li hija mwilda mis-saltna ta' smewiet. Daw in-nies huma mwildin minn ġdid. Hemm ħafna ċwievet f'dan il-passaġġ issa ngħidilkom. L-10 xebbiet li ħarġu bl-imsibaħ tagħhom biex jilqgħu l-arus. Xi ħaġa interessanti bl-Ingliż tgħidlek to meet with the bride, with the bridegroom biex jiltaqgħu miegħu. Number 1 dik il-kelma fil-Bibja jiltaqgħu actually mhux jilqgħu hawnhekk bil-Malti miktuba ma bl-Ingliż tgħidlek meet. U fil-Grik qed tfisser, jiġifieri daw iltaqgħu xi darba mal-arus. Il-Kristjani biex jissejħu Kristjani xi darba iltaqgħu mal-mulej aħwa. Però li tiltaqa' mal-mulej mhijiex garanzija li inti ħad tidħol għal fis-salta ta' smewiet u li inti ħad tidħol għal tiġ li ġej dal-waqt biex l-arus jiġi biex jiżewweġ mal-arusa. Letteralment, ħanaraw id-differenzi bejn l-arusa
Number one, daw l-10 jirrappreżentaw il-Knisja. Ġifieri, jekk kieku kelli narbel il-Knisja b'mod ġenerali, il-Knisja ġifieri waħda Knisja, il-Knisja ta' Kristu. Imma li kieku kelli narbel il-poplu kollu talla dak li jissejħu Kristjani, dawk li jgħidu jiena nemmen f'Ġesu, u dawk li ħafna minnhom jgħidu jiena nemmen fil-bambin. Sa kieku naqbad nabhom kollha daw, hawnhekk il-Bibja diġà tissejħilna diġà li nafshom biss diħlin. Nafshom biss diħlin għal meta Ġesu jiġi. Issa l-10 l-huma kienu jissejħu parti mill-arusa. Kolla l-10 l-huma kienu suppost ħajżewġu. Jekk hawn 2 biljun Kristjan fid-dinja, li suppost hawn iktar għandu kun xi 2 biljuni u nofs ħaġek jew kważi 3 biljuni jissejħu Kristjani tal-isem. Mela suppost daw kollha huma kandidati, immaġina li once li Ġesu Kristu 3 biljuni min nies jinħatfu xi ġila mid-dinja. Letteralment infern. Sewwa, imma l-10 huma kienu suppost Kristjani. Iltaqgħu mal-mulej. They did meet with the Lord. Letteralment fil-Grik fisser di, iltaqgħu miegħu xi darba. Jiġifieri xi darba ġew introdotti lil Kristu. Il-Kristu Ġesu semgħu bih, qabel xi darba talbu xi talba. 5 minnhom kienu boloħ. Issa, taf li inti l-iskrittura tgħidlek fl-ewwel Korintin kapitlu 4, Pawlu jgħidlek li aħna boloħ għal Kristu. Għal dawk li intom qed tarawni bħalissa, ħanarakom minn ġewwa l-iskrin, rajt ħanarakontom x'ħasseguni. Olli jdejk jekk xi darba għalulek inti blaħ. Olli jdejk. Hawn xi ħadd ollilek il-mulej għalek xi ħadd għalulek inti blaħ. Ejdilhom amen. Amen. Guilty. Imma l-iskrittura tgħidlek ukoll huma boloħ dawk li arreġġettaw il-Kristu. Mela isimgħuni, l-aħħar tkun xi tip ta' iblaħ żgur, waħda jew l-oħra ma jtasma tkun iblaħ għall-mulej. Allura mela kulħadd iblaħ. Jien iblaħ għall-mulej u inti iblaħ għax irreġġettajtu. Għax int mingħajru. Amen. Imma il-boloħ, issa daw boloħ, jiġifieri, għaliex huma boloħ, se naraw għaliex huma boloħ. Ħadu l-imsiebaħ imma ma ħadux żejt magħhom mela number 1. L-10 kienu Kristjani, l-10 kienu msejħa, l-10 kienu kandidati biex jidħlu, l-10 kellhom il-mużbieħ. L-10, kollha kemm. Imma 5 biss daħlu. Dik il-kelma mela x'inhu ma' differenza bejn il-boloħ u bejn l-aqlin. Għal dawk li ovvjament m'għandu ngħidux, kapitlu 25 ta' Mattew jiġri wara kapitlu 24 ta' Mattew. Kemm minnkom għandu ngħidux. Sewwa, u il-kapitlu ta' wara jinserta li ġi 26 kapitlu. U meta tara l-kapitlu ta' qabel, u l-kapitlu ta' qabel ta' wara, Ġesu qed jitkellem number 1 li inti jrid ikollok relazzjoni intima mal-mulej. Mhux just intqajt miegħu. Inti ma tiżżewwiġx għax għandek dejt, inti tiżżewweġ għax sir tafu. Jiena ma żżewwiġx mal-mara għax mort nieħu kafe magħha. Iżżewwiġta għax sirt nafa. Meta tnejn jiżżewġu jaslu fil-punt, biex jgħidu lil xixin, u by the way ħana mela ċara, jiżżewġu biss mara u raġel. Nisa ma jiżżewġux fis-saltna, bejn żewġ nisa u bejn żewġ irġiel ma jiżżewġux anqas. Dik hija abominazzjoni minn iħlin fejn. L-unika żwieġ li Alla jirrikonoxxija bejn mara u bejn raġel u laqqas kwalinkwa jridu jkunu tnejn tal-mulej. Mela. Meta inti tasal fil-punt li trid tiżżewweġ, għaliex ngħidlek isma' tafx xi tagħmel biex iżżewweġ. Inti taf xi tagħmel, inti meta tiżżewweġ qed tagħti ħajtek lil dik il-persuna ta'. Fiż-żwieġ meta nżewweġ il-koppji jiena ngħidilhom mela issa intom issiru u kemm il-darba ngħidu għadi, issiru ħaġa waħda, ġisem wieħed.
Meta inti wasalt biex tiżżewweġ, inti issa id-drittijiet tiegħek spiċċaw. Għax issa d-dmir tiegħek u d-drittijiet tiegħek huma li toġob lilu u hu joġob lila. L-iskrittura hekk tgħidlek fil-ktieb ta' Efesin kapitlu 5 tgħidlek mara inti titfittex li toġob il-żewġek. Raġel inti titfittex li toġob il-martek. Nisa, dawk li qed tissegwu bil-internet, make sure li inti toġob il-żewġek. Jekk jgħidlek ir-raġel pereżempju ma jġbunix in-nokli, toqgħodx mur tagħmel in-nokli kull weekend. Jekk jgħidlek jiena toġobni l-ixxa, mela għamil ilu l-ixxa għax lilu tittoġob, mhux lin-neighbor jew lill-mami. Qed ngħidilkom affarijiet li forsi ma tantx jagħmlu daqshekk differenza, imma believe me għamma affarijiet ħafna iktar serji minn hekk. Hekk l-istess ir-raġel. Ir-raġel irid joqgħod attent la żewweġ il din il-mara, irid jaħdem biex joġob lil martu. Pawlu jgħidilha għal dawk li intom ma tidux tagħmlu għaddi tiżżewġux. Għax Pawlu jgħid, ara ħa niskanzakom, tiżżewġux hekk. Imma jekk tiżżewweġ, issa tafx għandek tagħmelu, qed tiżżewweġ. Issa parti li toġob il-mort, toġob ukoll il-żewġek. Jiena ma rridx nidderu nagħmel dak li jgħid li hu, mela tiżżewġux. Għamel biżak lejlek il-mulej. Il-mulej sewda, vjola, kull kulur iħobbok xorta. Imma r-raġel għabli ma joġbux il-kannella, forsi jridek bjonda. Mela kun bjonda. Għax li toġob bil-żewġek. Mela meta jiena u inti naslu għal punt ta' żwieġ mal-mulej, I did it my way, id-diska tispiċċa. Il-boloħ, x'inhi huma l-boloħ? Il-boloħ huma daw, isimgħuna, xi tfisser kelma boloħ? Il-kelma boloħ tfisser din. Infatti jekk tmorru taqraw fl-Amplified, tfisser li daw ma rawx fil-futur. By the way, għal dawk li ħad iżżewġu, make sure li taraw naqa fil-futur da? Mhux sal-honeymoon. Araw il-futur. Mumax, daw mal-boloħ, ma rawx fil-futur. Short-sighted jgħidulu bl-Ingliż. Bl-Ingliż, xi tfisser dil-kelma boloħ? Thoughtless, bla moħħ. Silly, boloħ. U careless, ma jimpurtomx. Kemm hawn Kristjani boloħ? Kemm hawn Kristjani anka ġew River of Love li huma boloħ? Anzi, il-Kristjani dawk li xi darba qalu jiena ta' Kristu. U Alla jseħlek blaħ, inti blaħ doppju. Għalmenu jew tkun iblaħ għal-mulej, jew tkun iblaħ minn ajru, imma tkun iblaħ doppju iktar għar, għax inti issa smajt. Inti taf, doqtu u reġettajtu xorta. Mela doppju blaħ. Kemm naf boloħ bħalissa? Moddija mazza. Iġri jiftaħ, ħaniftaħ il-biznis. Iġri jiftaħ, ħaniftaħ il-restaurant. Iġri niftħu, ħalli naqla lira. Xin niftħu jiġi rapture. Fil-ktib ta' Ġowel, kapitlu 2 hemm skrittura li xi 4 ġimgħat ilu l-mulej poġġieli f'qalbi. Għalli I'm preparing my bride in the chambers. U fittixta fil-iskrittura edem, u sibta. X'l-ewwel smajta fil-spiritu, mbagħad sibta fil-iskrittura. Dan iż-żmien li le, ma nemmen qatt li dan il-COVID ġej minn Alla le. Le. Imma Alla xorta tjuża dan iż-żmien. Alla tjuża dan iż-żmien biex min huwa għaqli qed jipprepara għal żwieġ mhux imur jiftaħ il-ħanut. Issa la jinfetħu l-ħwienet tibżax. Ma jiftħu l-ħanut. Imma kemm hawn Kristjani huma boloħ. Boloħ doppji. Kemm hawn Kristjani huma mazza. X'qed tagħmel f'dan il-ħin? Qed taħlih dal-ħin. Jiena nemmen u hemm ħafna qaddejja tal-mulej oħra li jagħmlu l-istess bħali li dan huwa żmien il-mulej fil-ħrina tiegħu għal xejn ma nistax inżommhom naqa' ġewwa. Mela ħej. Mela ħana qiegħda b'din is-sitwazzjoni. Issa bil-fors issa qbgħu ġewwa bil-fors. Issa ibqgħu ġewwa biex intaqgħu miegħi tamma.
Ningrazzja l-mulej għaw ħafna qlin ukoll. U Alla tisejjaħ ħafna u qed iduru ħafna lejh. U ħafna tippreparaw ruħhom. Il-profeti tal-mulej ta' żmienna qed jgħidu li Ġesu ġej f'din il-ġenerazzjoni. Moħħkom hemm. Moħħkom hemm. Dal-passaġġ ilu jumej f'qalbi, ippritka fuqu. Believe it or not, ġili semmejtu, imma qatt ma pritkajt fuqu. Passaġġ wis probably ħafna minnkom diġà smajtu, imma qatt ma pritkajt fuqu. Morru waraw l-internet jara taraw xi messaġġ minn fuq. Għax huwa messaġġ għal dan iż-żmien. Dawn daħlu ġewwa. Daw ukoll għamlu żmien ġewwa. Laqlin, għaliex huma qlin, għaliex x'inhu ma' differenza bejn il-boloħ u laqlin? Differenza dik hija di. Laqlin bil-kontra kienu jaraw fil-bot. Jiena mhux ħanaħli ħajti għal awta. U mhux ħajja waħda għandna paster. Le ta' għandek ħajja eterna. Isma' paster jiena għad niżgħar ta' irrid nieħu naqbaż, irrid nieħu biex naqbaġi. Inti għaddejtu żmienek, isma' jiena għad niżgħar, għad niżingil u rrid nieħu baż. Ħanedilkom aħwa id-dnub. Inti tikber, id-dnub ma jikbirx, Jiena u inti nikbru. Imma d-dnub jibqa' l-istess dnub għal kulħadd. Jekk xejra, jekk droga, jekk korla, jekk mibeda, jekk nuqqasa maħfra, ma dak iż-żarbis jagħmluhom dawk id-nubi. Mhux anke l-kbar jagħmluhom. Is-sess, il-pornografija, il-lob, ma dak iż-żarbis jagħmluhom, anke l-kbar jagħmluhom. Laqlin x'għamlu? Raw fil-bot. Ma preparawx għal-issa. Dak il-jum min jaf meta ġej u mbagħad naraw la mbagħad la jiġi naraw. Mbagħad tara mbagħad għajnek miftuħin borraħ ikunu. Imma laqli jipprepara. Illum il-ġurnata jien għandi I am 48 years young. Naf that I look like 18, imma I am 48. Halleluja. Ragazzi Ġesu. Issa. Min ħares lura, ngħid 48 sena kif għaddew. Nirringrazzja l-Alla ta' snin lil mulejtani u selifni u kull sena kienet sena sabiħa, bid-diffikultajiet ovvjament bħal kulħadd, imma kull sena hija sena sabiħa. Kull staġun kien is-sabiħ tiegħu. U jekk xi ħadd jgħidli tixtieq li kont pereżempju għadek teenager li tixtieq li kont għadek kindergarten le tfal le. Fejn tixtieq ikun? Fejn jien eżatt? Tifhem? Għax kull staġun għandu s-sabiħ tiegħu. Però il-mulej dan iż-żmien il-mulej tgħid il-Knisja tiegħu qed tipprepara qed tkun aqli, qed tkun aqlija. Jew ħadd tagħmel bħal boloħ moħħok biex nerġgħu niddivertu ngħaddu baż u niddandmu. Jekk jiġi Kristu ħadd iddamdam żgur, tħabbix rasek. U jekk ma tkunx ippreparat iktar. Laqlin raw fil-bot. Għaliex, għax ġej żwieġ. Inti ma tistax kemm hawn nies, kemm hawn koppji jagħmlu tgħid kemm jippreparaw għat-tieġ. U għażwieġ xejn. Koppji ta' River of Love. Tajjeb li jkollkom tieġ sabiħ u jkollkom ikel tajjeb għax vera nħobb nikol li ikel minn fuq darkom speċjalment ma' dan iġ-tieġ. Halleluja, tgħid kemm nieħu pjaċir niekol. Halleluja! Thank you Jesus.
Imma mhux dak it-tieġ. It-tieġ wara dak. Issa wara. Għal wara preparajt. Dak idum ġurnata. L-oħor idum ħajtek. Tittara fil-bot. Prepara l-bot. Dawk laqlin. Fil-Grik dil-bebi il-kelma għaqli, il-kelma għaqlin tfisser ukoll li kienu prattiċi. Ġikultan ċertu kristjani għasra. Ħani da bl-Inglis, ġiddu da xi aħjar. By trying to become spiritual, they become dummies. Listen, you don't need to try to be spiritual, you are spiritual. Aħna diġa spiritu. Kristu kien l-ikbar persuna spirituali fid-dinja u kien kapaċi jitkellem ma' kulħadd. Kien kapaċi, ma jfissirx li kien jiġġustifika d-nub, ma kien kapaċi jitkellem ma' kulħadd. Dil-ġimgħa pereżempju, vera l-mulejja tani tal-ima, tal-imħabba kbira tiegħu. Mela xi ġimgħa ilu kont qed ngħid oħt il-oħt hawnhekk taf min hi. U kien hemm wieħed u tex kien beda jaqlali fuq il-Facebook. Mux l-ewwel wieħed ta' dan, u għamġuli mux aħħar wieħed lanqas. Sewwa, insomma, u beda jipprova jħammiġni. Mela ma nintaqax miegħu ħdej il-posta l-għada. U mur u nkellmu fuq il-mulej bil-imħabba. Imħabba. Għetlu ma ħaċċa li jata, għetlu tista tuqgħod taqla kemm tiflaħ fuqi. Praise the Lord, hallelujah. Ma tantx għandi bżonn iktar fama, ma tlieta minn iktar fama, go for it. Tifhem? Għax inti xtejt fuq dak li jkun ma jirrifletti xejn fuq dak li jkun, jirrifletti kollox fuqek. Jekk inti titħammiġ lili, taħseb li jiena ħadidher maħmux, ħadidher maħmux int. Il-ħmiex minn dak ħireġ. Ma msomma anyway. Imma dal-persuna u kien ma' persuna oħra, verament ħassejt imħabba li u mhux qed nipprova nibblafja, imma vera ħassejt imħabba li. Għax rajt nej minn nies jasam mitlufa waħda nobis. U bħalma jgħidu bl-Ingliż, 2 broken puppies. U l-mulej taf x'spirtu ġejt l-ispirtu tiegħi. Dak li qed jgħajrek qed jgħajja tal-ajjut. Dak li qed jgħajrek, dak li qed jipprova jweġġek, dak għax qed jgħid I'm hurting. U għet joħoda fuqek. U għavolja kien hemm social distance, imma fl-imħabba m'hemmx distanza. Ħatlu bideh, qedlu nħobbok, m'għandi xejn kontra tiegħek, qedlu jekk ikollok bżonn xi ħaġa bil-qalb kollha fejn nista' ngħinek ngħinej. Qedlu imma jekk titissalva. Qedlu sekki tista' ma temmen xejn minnu da. Imma tlu il-ħajja li għattajxin. Skont klim Kristu, muskort kont il-ġomman xej, jgħat fit-triq ta' telfin. Tibza, ma tafx jiġi għajdli, un-bata jirrepent. Għetlu tafx tfisser repentint, tafx tfisser tindem, tfisser ġivirina konti ħirellem. U ma ta' repent jgħajt. Dor bil-kontra. Mux, inkompli namel ħmieċ. Sorry, kompli, sorry, nak mux sorry, you are sorry actually vera, imma nak mux repentance. Meta l-mulej isejjaħlek u jtik il-grazzja biex tbiddel id-direzzjoni. U tibda dur. U tersaq leħ. U iktar ma tersaq leħ, iktar issir bħalu. U jibda jiddi fik. Ix ġaralek inti nsejtu zmini. Le ma nsejtux ta' imma marriċ ikol nafxan biħ, dak passat s-sandi futur. Għalek titwilet mi ġdid, għax issa kollox ġdid. Il-passat għadda. Imma vera, aħwa, meta ġaħat jgħajarkom, toħodix number 1 inti mejjet għal-Kristu għasek għalik. Il-mejjet ma jħuġ għalik. Mur sala dolorata u tajjar il-wieħed minn dak li għammet fuqna. Ara jitċaqlax. Jina u inti mejta fi Kristu, jajruni, tibżax. Anzi, thank you, grazzi tal-attenzjoni. Iċċuċċata taf xini, mux għax li huwa li għajin,
li jkun hemm xi iblaħjor bħalek li jibla l-valen u li jittifla. Għax li mhux ħad ivvalenani għaxej. Imma il-mulej jgħidilna jekk inti tinħataf kun għaqli, kun sensittiv għaż-żmien li qed tgħix. Il-bniedem għaqli wkoll jikkalkula. Aħna nafux li ma' żmien qegħdin. Il-lampa x'tirrepreżenta l-lampa? Fis-Salm 119, vers 105 tgħidek. Il-kelma tiegħek hija bħal mużbieħ għar-riġlejja. Aħwa Kristjani ta' kull denominazzjoni. U by the way, meta tidħol fil-ġenna d-denominazzjoni kollha tiegħek ħad itqaxxar. Ma tistax tgħid li inti ta' Kristu u l-Bibja dejjem magħluqa. Mela daw kellhom il-mużbieħ, issa daw mhux biżejjed, imma jrid ikollok il-kelma. Ma tistax tkun Kristjan mingħajr il-kelma tal-Alla. Fuq xi ħaddebni. Fuq xi ħaddebni l-Kristjaneżmu tiegħek. Sewwa? Number 2, xiktar mela kellhom il-mużbieħ. Però grupp ħadu żejt u grupp ieħor ma ħaż żejt. Iżda iż-żejt jirrepreżenta l-Ispirtu Santu. Però żejt ukoll jirrepreżenta t-talb. Mela il-Kristjan ma jistax jgħid jiena qatt m'għandi ċans nitlob. U by the way, ejja nkissru l-mentalità ngħidu talba. Alla ma seħħlekx biex tgħid talba, Alla seħħlek biex tgħix ħajja ta' talb. U l-kelma talb jekk tirreplejsja b'kelma oħra hija kelma tfisser tikkomunika miegħu. Daqqa tgħid xi ħaġa u daqqa tisimgħu jgħidlek xi ħaġa. Komunikazzjoni. Sewwa? Inti meta niżżewweġ, meta koppja jiżżewġu anke jkunu għarajjes, whatever, jew ħbieb, whatever. Mek li xejlhom għid li sentenza ħad tkun qed li xi ħaġa. Titkellem komunikazzjoni. Sewwa? U l-mulej ċertu nies qed tadla l-badal għadu mela viżem tal-Misiet, tal-Ben Spiritu Santu, grazzi mulej, jekk jindirizzaw il-mulej biss għax xi kultant ir-razza u radika kollha tiegħu ta' madwaru, ma bżomm ma jimportax. Imbagħad amen. Mhux għal dik it-tip ta' talb, il-mulej seħħlek. Il-mulej seħħlek biex inti kollok komunjoni kontinwa, relazzjoni intima. Però believe it or not, taf li l-maġġoranza tal-Kristjani ma jitolbux. Taf li għamlu riċerka inti li l-maġġoranza tal-Kristjani ma jitolbux. Fl-Amerika kienu għamlu riċerka xi ftit snin ilu li sabu pastors mhux Kristjani, se pastors. Il-maġġoranza tagħhom madwar għandu jkun 70% jitolbu inqas minn 5 minuti kuljum. Għandek żejt int fil-lampa tiegħek? Qed tinvesti fiż-żejt li ma jmurx jiġi żmien li tispiċċa ma jkollok żejt u jkun proprju dak iż-żmien li Kristu jiġi. Fil-ktieb ta' Efesin kapitlu 5 marru hemm. Kapitlu 5 Efesin. Halleluja. Kif aħna nkunu għaqlin? Ismawha. Kapitlu 5 vers 15. Qisu sewwa kif iġġibu ruħkom. Mhux bħal nies bladen, iżda bħal nies orrif, wise. Mela, il-mulej mhux biss jgħidilna li għandna nkunu orrif, imma l-mulej ukoll jgħidilna kif inkunu orrif. Halleluja. Ħafna drabi aħna nisimgħu lezzjonijiet jew talin x'għandna nagħmlu, imma ħafna Kristjani jispiċċaw ma għandhomx ma jafux kif. Tajjeb. All right. Inti tissuq dil-karozza, tajjeb. Kif? Il-fatt li inti qed li biex insuqha ma jfissirx li naf insuqha. Kif? U l-Bibja, il-mulej jgħidlek mhux biss kif tkun li tkun għaref, imma wkoll kif tkun għaqli u għaref. Mela kif? Ożżu żmien. Bingo. Smajta di?
tħallix il-ħajja tgħaddi. Xi żmien qed tgħix. Għoż żmien il-nisa dawk il-5 verġni li jippreżentaw nofs il-Knisja għożew żmien. Għaliex ħżina huma l-jiem għalhekk tkunux bla għaqal bħal boloħ, imma kunu bil-għaqal. Imma fitxu x'inhija r-rida tal-mulej. Meta fi ktib ta' Mattew kapitlu 7 minn vers 13 sa vers 15 u anka vers 21 sa 23 fej Ġesu jgħid kien hemm grupp fejdilhom morru minn quddiem għaxilkom ma nafkomx, intom li tagħmlu l-ħażen, jiġifieri dik tfisser li intom tmorru kontra l-idea tiegħi tagħmel l-ħażen, dik tfisser lawlessness. Li intom tmorru kontra l-idea tiegħi, lawless, without the law of God. Mux nitkellem fuq il-law il-liġi ta' Moseta, without the law of God. Mux without it, actually you have it, but you break it constantly. Issa aħna m'għandniex liġi per se, aħna ngħixu taħt il-liġi tal-Ispirtu. Il-Bibja Alla jprinti għajlek ġol l-Ispirtu tiegħek kważi twilet miġdid. Għalhekk inti tħossok ħażin meta tagħmel dnub. Għalhekk jiena nħossni ħażin meta nagħmel dnub għaliex għax il-liġi tal-Ispirtu kontinwament ħassejtni ħażin. U meta tħossok ħażin irringrazzja lil Alla, l-Ispirtu tal-lu għadu hemm. Amen. Grazzi Ġesu. U tiskrux, mela għalhekk tkunux bla għal. Imma fitxu x'inhi r-reda tal-mulej. Mela 1. Tiskrux bl-inbit. Tgħidli billi nħona qambit ma fija xejn, se jekk inti tuħona qambit jew xi ma l-ikla ma fija xejn, ma jekk inti l-inbit jew xi jorb qed jikkontrollak ħajtek qed tkun iblaħ. Jekk jikkontrollak ħajtek qed tkun iblaħ. Li fih hemm ħajja bla l-ġim. Iżda mtlew isimgħuha minnu għaref, minnu għaqli, jimtlew bl-Ispirtu Santu. Eżis aħwa, Kristjani, meta jiena u inti twilidna minn ġdid, l-Ispirtu Talla ġie għammar fina. Però hemm esperjenza oħra li Skrittura tissejħilha il-mamudija tal-Ispirtu Santu. Però wara dak li wkoll iseħħ, il-Bibja tgħidlek fil-Ktieb ta' Ħafisin kapitlu issa fejn naqraw kapitlu 5, tgħidlek isimgħuha. Iżda imtlew bl-Ispirtu issa lil min kitba di lill-Kristjani, lil nies li diġà għandhom l-Ispirtu Santu. Tidnejlek għaliex you need to continue to be filled with the Holy Spirit because you leak. Jiġifieri fil-Grik dik tfisser u ibqgħu kontinwament timtlew bl-Ispirtu. Inti sena ħantikom eżempju. Kemm minnkom ġili użajtu xi lampa? Hawn xi ħadd minnkom ġajtu lampa? Tatwa żejt, jew tatwa l-petrol, whatever jew petrolju, ma nafx, ma tantx użawhom illum il-ġurnata. Sewwa? Inti ma tgħidx mela all right moħħi mistrieħ. Wara ftit dak iż-żejt, dak il-petrolju jispiċċa. Terġa' timla. Kemm minnkom għandkom karozza u tmorru il-gas station, timlew il-gas station. Gas station insomma tal-petrol jgħidulu aħna, il-gas station l-Amerika jgħidulu. Il-ġimgħa l-oħra jien imlejt il-karozza. Qabel ma ġejt hawn illum kelli nerġa' mmur nagħtiha żvojtija. Hekk il-ħajja tagħna rridu kontinwament nimtlew bl-Ispirtu. Kif nintelha bl-Ispirtu Santu? L-Iskrittura tgħidlek, 1, kontinwament titqatta' ħin fil-kelma tal-mulej. Tidnejdilkom meta ħadidneb, ħanipprofetizzalkom kollha kemm intkom. Meta ħadidneb the next time you're gonna sin, when you're going to feel empty from the Word of God and empty from the Spirit. Because you did not pray. Int ħadħossok void il-moment li ma tqattajtx ħin fil-kelma u ma qattajtx ħin titlob. Il-moment li tagħmel hekk, il-faruni tal-passat jerġa' jiġi jħabbad. Jiena ta' messajtek. Mela kompli mtella, Kristu jgħidilna di li jiena once l-Ispirtu joħroġ ħażin, mhux tgħidlu b'għajaqsek, jerġa' jiġi jfittxek għax ibmissjak. Mela min jinħeles minn spiriti, demonji, jew vizzijiet, u attenti sada. Tittintela sa, bitkelma, tittintela bl-Ispirtu Santu, titqatta' ħin fit-talb,
intimu mal-mulej kuljum faħru. Pastor għajja, ta' mandiċ update. Għaraj, bala għan talab id-demoni. Aħwa, jina winti vessela. Vojt, minn veru xikoltan forsi jgħidu l kemm minn vojt, ma fil-veru sansar kemm ma minn vojt. Dejjem minn bli bxaħġa. Jom minn li balla, jom bl-ispirtu ta' kontra. U d-nejdilkom ma ta' nidnepi? Ma ta' nkun inqast fil-ħin tiegħi mal-mulej, fil-kelma u fil-talb. Gordon Ġamman xie jerġa' jibda jara l-affarijiet bħal ma kont narhom fil-passat fl-Eġittu. Ankin pastor, binti mux raġel talla, nejf ġisem. Ma meta nqattaħin mal-mulej, u nimtela bil-kelma talla, u nimtela bl-ispirtu għal darboħra, men l-infen kollu jista' jiġi kontra tiegħi, għax noħroġ ir-revolver. In Jesus' name. I have good guns. Imma kontinuament, kontinu aħwa. Daw in-nisa li kienu boloħ, xi darba kellhom iż-żejt. Xi darba ntaqgħu ma' Kristu. X'ġara raqdu. Għandi messaġġ fuq l-internet morru warawh. Ir-raqda tal-mewt. The sleep of death. Xi tfisser li torqod? Torqod fisser li jien issa qabel kont żeluż mimli biż-żelu għall-mulej. Nies li nara pereżempju ġieli sifru miegħi l-Italja, l-Afrika, il-Kenja, sifru miegħi postijiet oħra. Nara minnhom illum il-ġurnata żejt spiċċalhom daw. Spiċċalhom iż-żejt kif inhu ma mazza fid-dinja. Xi darba ntaqgħu mal-mulej. Halleluja. Din hija kelma naqra sobering għażminijiet li ngħixu. Amen. Halleluja, glorja l-mulej. Ħankomplu, mela, Efesin kapitlu 5. Mela mtlew bl-ispirtu, kif timtela bl-ispirtu? Wara ħajrġa' jgħidlek. Kantaw fl-imkien is-salmi. Kemm hu kattiv l-għadu. Għax bħalissa l-għadu, x'qed jagħmel? Il-ġemat tal-mulej, il-knejjes, il-ġemat, qed jifridhom. U fejn hemm il-għaqda, fejn hemm il-kantu tifħir fl-imkien, fl-għaqda u fix-xirka, hemm il-qawwa Alla preżenti. Imma tibżax, għax il-mulej tani kelma xi 4 ġimgħat ilu u smajta minn xi fomm ieħor dil-ġimgħa. Li l-mulej qed jipprepara l-knisja tiegħu biex toħroġ tiddi u toħroġ b'qawwa u b'awtorità iktar minn qabel. Ara ma taħsib li dan huwa ħin moħħli. Dan huwa ħin ta' preparazzjoni qed nimtlew biż-żejt. Halleluja. Glorja l-mulej. Grazzi Ġesu. Imma mtlew bl-ispirtu kantaw fl-imkien salmi, innijiet. U għana spirituali mela kuljum kanta lil-mulej faħru. Tibżax m'hemm bżonn ikollok xi vuċi ta' Pavarotti or whatever, Romina power. The power comes of the Holy Spirit. Kantaw għannu minn qalbkom il-mulej u roddu dejjem ħajra l-kollox il-lalla l-missir fi Ġesu Kristu. Għadi dejjem ringrazzjament, faħru, aqra l-kelma. Dawn huma kollha passaġġi sewwa li u lilek jgħidulna kif aħna ngħixu għaqlin, kif inkun għaqli. Fil-kelma, fit-talb, u nintela bl-Ispirtu Santu. Halleluja. Grazzi Ġesu. Kapitlu 5 ta' Efesin, morru hemmhekk. Vers 14 tgħid kara. Stemma ħint li intriqet. Stemma ħint li intriqet. Lil min qed jgħidha? Kristjani li raqdu. Tara kif tmur hand in hand ma' di? Aw ħafna Kristjani raqdu. And this is your wake-up call today. U mill-imwiet, x'inhi di? Għalhekk kont semmejtu ir-raqda tal-mewt.
ħajiddi fuqek Kristu. Għod attent. Xi tfisser torqod? Torqod fisser li inti rġajt lura lejn il-ħajja passata ta' dnub. Dik tfisser. Ma dekx maħbub mal-mulej. Le nħobbu l-mulej, le, mhux biss tħobbu, tinħabb miegħu. Jiena nħobb ħafna nies imma tħabbibt ma' waħda. Anzi l-Kristjan anka lill-għadu għandu jħobb, ma mhux iż-żewġu. U jekk iżżewġtu ma laħaqek dak li għandek iżel. Kont bala, ma kellek żejt, jew ma kellek żejt. Alleluja! Thank you, Jesus. Ħanilkom aħwa. ħafna minn dawn l-affarijiet, dawn il-veritajiet ħafna Kristjani jafuhom da. Però ħanidkom daqsxejn breaking news li tkun taf il-verità ma taħilsekx. Stenna ftit passer. Il-Bibja tgħidlek inti tkun taf il-verità u l-verità taħilsek. Stenna ftit, Malta l-biċċa kbira jafu l-verità. Mhux il-verità li taf taħilsek, il-verità li tapplika taħilsek. Il-verità li taf f'ħajtek. Jekk inti dak li smajt ma tapplikax, Ġesu jgħidlek, inti taf għal-verità ma kont blaħ u minflok mort tibni fuq ir-ramel, fuq il-blat, mort tibni fuq ir-ramel. Għalhekk Ġesu jgħidlek, għaqli l-bniedem, dak li sema, mela la sema sir taf. Imma x'għamel, u mbagħad ma rewettaq fuq dak li sema, dak jissejja għaqli. Wise. So the Holy Spirit is right now teaching the church how to be wise. So this time will not serve for the schemes of Satan to succeed. Li ma jmorrux issa jinfħadħu l-knejjes il-binjiet u ħafna Kristjani jibqgħu reqdin ġewwa. Halleluja. Gloria għal Ġesu. Efesin kapitlu 2, vers 8 ta' fuqa. Popolari ħafna. Li aħna salvati bil-grazzja permezz tal-fidi. U dan mhux bis-saħħa tagħna ma bid-don talla. Mhux bl-opri biex ħadd ma jiftaħar. Imma semgħu xi jgħid il-kumplament, aħna ħolqien tiegħu issa maħluqa fi Kristu Ġesu biex nagħmlu l-opri tajba li Alla ħejjilna minn qabel li għandna nagħmlu. Jekk inti tmur tara kapitlu 25 minn vers 14, minn vers kapitlu 25 fej konna qabel ħanarejkom hawn, malajr, ta' mhux ħanaqraw da għax naqatwi. Minn vers 14 sa vers 30 jitkellem fuq il-parabola tat-talenti. Ħafna minnkom smajtu għadi. Lil min Alla ħalla jidħol. Lil min kien jaf il-verità, jew b'dak il-verità li kien jaf ma jagħmel xi ħaġa biha. Allura qbad 25 kapitlu, 23 u poġġi 24 fin-nofs. La bil-kontra, skużawni. Kapitlu 24 ta' qabel, 25 l-ewwel passaġġi, l-ewwel versi, u l-komplement tal-25. U tara l-istampa sħiħa xil-mulet jtejt. Jekk inti dejt li inti salvat, tittejx bil-kelma, tittejx fit-talb, ħajja ta' talb, tikkomunika mal-mulej sewwa, mhux qed ngħidlek biex tidħol b'kull rispett mal-klawżura jiena, qed ngħidilkom li tittejx ħajja ta' komunikazzjoni mal-mulej sewwa u tkun fidil. Il-bneq laqlin tfisser li daw għamlu li Alla qallhom biex jagħmlu. Dak tfisser aqli wkoll fil-Bibja, jekk mu taqra fil-kuntest li qrajna, aqli tfisser Alla qabdek xi ħaġa u int għamilta, int aqli. You're wise. Qed tifhmuha? Halleluja. Ħanaqralkom skrittura oħra u nidolbu fl-imkien. Vers Korintin, l-ewwel Korintin kapitlu 15. Mela. L-ewwel Korintin kapitlu 15. Jimportan nitlob favur minn għandkom. Ħanitlob favur minn għandkom, il-kol kemm intkom li taraw dal-messaġġ. Itlob għalija mqar minuta darba fil-ġurnata. Għalija. Għal-pass. Mqar 1 minute. 1 minute starts now. Okay. Ħanitlob għal-pass dil-minuta.
1 minute, is it? That's all. I have just 1 dedicated minute to pray for me. Hallelujah. Thank you, Lord. L-ewwel Korintin, kapitlu għedtilkom 15. Praise and worship team, would you please come? L-ewwel Korintin, kapitlu 15, verse 33. La titqarqux. Moħħkom ma' Mrs. Kristjani. La titqarqux. Il-ħbeberija ħażina tħassar id-drawi tajba. Il-bieraħ, għandu kun jew il-bieraħ jew dal-għodu, xi ħadd saqsini, Pastor, min ma jismax u min joqgħod jiżżuffjetta dak x'nagħmel inħobb inkompli ħabib tiegħu le. Tibqax ħabib tiegħu. Le. Min jiżżuffjetta bil-Vanġelu. Min jgħajrek u joqgħod għaċċajt il-kelma dak li huwa qaddis tal-Alla, m'għandekx għalfejn m'għandek l-ebda obbligu minn Alla li inti tibqa' friends. Nista' nassigurak laqqas Ispirtu Santu huwa friends. Għax Ispirtu Santu m'hemmx friends mal-ħmieġ. Delete and block. Anka Alla jneħħi l-ismijiet mill-ktib tiegħu billi nneħħiha mill-Facebook tiegħi, ma nagħmel xejn ħażin. Even God blots out names from his book, so I can blot out names from my Facebook. Tħallux nies ikunu taħt fixkila likom. Hemm ħafna nies li hemm barra għandhom jridu jisimgħu u għandhom laċ ma' dawk qatt-taħin itmagħhom. Imma il-Bibja tgħidlek f'Mattew kapitlu 7 vers 6 tgħidlek oqgħod attent biex ma titfax dak li huwa prezzjuż u dak li huwa qaddis quddiem il-ħnieżer. Jafġulek. Umbat jerġgħu jduru lejk u jqattawk. You wanna go to hell? Have fun. Hallelujah. Mela, la titqarqux il-ħbeberija ħażina titħassar id-drawi tajba. Erġgħu għal sensikom kif għandu jkun u tidimbux. U bajba likom ngħidu xi wħud minnkom ma jafux balla. Pawlu x'qed jgħidhaw? Pawlu qed jgħidilhom Kristjani, xi wħud minnkom kif qed taġixxu bħad-dinja bħalli kieku laqqas tafu li għaxi darba ntqajtu mal-mulej. Issa tgħidli allura Kristjan ma jednibx, il-Kristjan jiżbalja, imma ma jgħix fl-iżbal. Waħda mill-affarijiet li tinkoraġġini lili hija il-kelma ta' Ġesu Kristu, ovvjament ħafna affarijiet inkoraġġuni, imma f'Luqa kapitlu 17 Ġesu x'jgħid? Jekk ħuk joffendik u jweġġak u jiġi jgħidlek sorry aħfilli, x'tgħidlu int? Naħfillek. U jekk jagħmilha dik 7 għal 70 darba fil-istess ġurnata, jgħidlu naħfillek 7 għal 70 darba. Mela sena, ħan inkoraġġikom biex ma taqtawx qalbkom. Mela jekk inti tagħmilha lil mulej 77 darba kuljum li nispera li nista' nassigurakom li l-ebda waħda minnkom u wieħed minnkom ma tagħmlu għadi. Il-mulej jaħfillek dejjem. Għax il-moment li inti dortu tgħidlu mulej aħfilli, inti qed tirrikonoxxi li inti dnibt. That's all. Aħjar tgħidlu mulej erġa' tfattarta. Mhux ħajlek 5 minuti jew il-bielu. Erġa' ġej. Mhux ħajlek hekk. Xi ħaġa li jiena ma nifhimix, il-mulej jibgħati bl-amnizja. Jinsa. Il-mulej jaħfillek, jinsa. Hekk tgħid il-Bibja. Il-boyfriend ma jinsix. Il-girlfriend ma tinsix. Il-mara ma tinsix. Ir-raġel li jinsa iktar ġeneralment mill-mara ma jinsix anqas. Imma Alla jinsa. Halleluja. Grazzi Ġesu. L-ewwel Tessalonikin u nispiċċa b'di. L-ewwel Tessalonikin kapitlu 5. Thank you Lord. Nispera li ħadtu pjaċir. Somma pjaċir, mhux pjaċir. Għax aħna ngħidu
gospel service. Allora tajtkom service illum. Bħalma ħadd il-karozza għamiltilha service, illum għamiltilkom service. Biltilkom iż-żejt, għamiltilkom il-likwidi kollha, imlejtu ħonfu li imlew kollha sa fuq. Lesti issa tiġrija. Għal-ħalfar, insomma mhux Alleluja. L-ewwel Tessalonikin kapitlu 5. Ismawha. Għalhekk m'għandniex noqogħdu norqdu bħal oħrajn. Jorqdu bil-lejl u min jisker bil-lejl. Ħafna drabi min jara l-pornografija jara bil-lejl. Ħafna drabi min jieħu droga joħodha bil-lejl. Naf li llum il-ġurnata tista' toħodha l-ħin kollu x'intrid u whatever. Dak id-nubit kien se tagħmilhom kollha anke fix-xemx tiżreġ. Imma ħafna mid-drabi id-nubiet nagħmluhom vera bil-lejl. Ħafna drabi. La darba aħna wliet il-jum ejjew ngħixu bil-qis. Smajta l-era the wise x'jagħmel? Jgħix bil-qis. Nilbsu l-kurrazza tal-fidi u l-imħabba u l-elmu tat-tama tas-salvazzjoni. Halleluja. Illum nixtieq insaqsik, għandek relazzjoni intima mal-mulej? Bħala qlin, kun responsabbli. Kif qed tirrispondi lura lejn mulej? Ġifieri, kif in-reaction tiegħek għall-mulej? Issa li smaj din il-kelma lejla inti kif ħadd taġixxi? Kif ħadd taġixxi lejla? Smaj din il-kelma inti kif ħadd taġixxi? Kontabbli. Dawk li huma qlin huma kontabbli. Ftakar Ġesu meta jiġi x'ħajamel? Ħajamel il-kontijiet. Tkun kontabbli mal-mulej. Disciple tkun dixxiplinat, titlob, timmedita fuq il-kelma talla u tgħix il-kelma talla, mhux biss tkun taf. Naf pereżempju smajt storja xi ġimgħa ilu. Wieħed qal lill-oħra, Alla jiena naf għall-Bibbja tablament, imma taqlab id-dinja ta' fuq. Mela l-ġudizzju tiegħu huwa doppju. Mela iblaħ doppju. Mingħajr Kristu kien iblaħ. Meta sar ta' Kristu għal xi żmien kien iblaħ, issa iblaħ doppju. Imbili tkun ta' fil-Bibja. Anka xidanja fil-Bibja. Bħala Kristjan irrid naf fil-Bibja, ma mhux li nkun nafa li ngħixha. U għal dak li jgħidu jgħidu jiena ngħixha ta' ma naqraħiex. Int jista' jkun wieħed minn dawk il-boloħ ukoll. Ma tistax, mhux waħda jew l-oħra l-mulej jgħidlek, trid iżomm il-musbieħ u tittimliħ biż-żejt kuljum. Kuljum. Timtela kontinwament biż-żejt. Halleluja. U ma tidħolx fir-raqda tal-mewt. Tieħux il-żminijiet fil-granted. Xi darba taf li u inti xi darba ħankunu l-ġenna. Taf li xi darba ħankunu l-ġenna. Ma nistax nimmaġina kif imma fis-sens naf għax nemmina u konventissimu fil-Bibja dejda. Naf konventissimu li jina nista' ngħidilkom bil-grazzja tal-mulej u għall-glorja tal-mulej fil-ħajja tiegħi rajt nisi fiqu, rajt nisi qumu mill-mewt, rajt manwar ma nafx xi 500 ruħ differenti, żminijiet differenti u okkażjoni differenti niħallsu minn xitan. Ġifieri m'għandix dubju li Alla vera. Imma xi darba jiena u inti ħanimxu fil-ġenna. Ma jkollniex problema ta' social distance. Ma jkun hemmx biża tal-mart u viruses. U nixtieq ngħid il-kelma għax l-Ispiritu Santu għadu kif poġġili fuq qalbi. Ħafna minnkom li dduru lejn id-droga, li dduru lejn is-sess, lejn il-pornografija, lejn ix-xorb. Tidnejlek il-mulej mhux ix-xorb irid ifejjaqlek, mhux is-sess. Dak huwa biss kif inti qed tikkopja mal-ħajja għax hemm il-weġad. Għalhekk il-mulej qal li daqs ġemilu kien. Meta qal li dak li qed jgħajrek, dak qed jgħajjat ta' għall-ajjut. He's calling out for help ta'. Għalhekk ħassejt kompassjoni. Meta jgħidu li pastor jħassar tħassar kemm jaqlawlek, titħassarniex ta'. Lilhom tħassar, mhux lili. Ma titħassarniex. Believe me, mhux qed nibbrona niblafja, ma nieħux għalija, ma nieħux ejja għalija. Ta' spiss jgħidu li isma' pastor inti rajda di fuqek, le,
Le, I don't mind. Imma msiken, il-mulejt jom il-grazzja jaraw id-dawl. Għax ma nixtieq daqqas l-ikbar għadu tiegħi. Ma nixtieq li mur l-infern. U dawk li intom idduru għal dawn l-affarijiet, pornografija, droga, prostituzzjoni, ħajja bla kontroll, ħajja sessualità, perverżjoni, xorb, drogi, alkohol. Dan huma biss il-mod kif aħna nistgħu nikkopjaw f'din il-ħajja. U l-mulej illum irid ifejjaq il-qlub. Għax ħafna minna il-weġġat tagħna smajna fuq il-mulej, ma ħafna drabi minn flok x'għamilna? Donna lej l-imbit, donna lej il-whisky, donna lej id-droga, donna lej is-sigaretti. U laqqas indunajna li il-vojt tagħna qed nibdew nimlew f'xi ħaġa li vojta wkoll. U mingħajr ma ndunajna għamilna dak is-sigarett, id-droga, is-sess, il-prostituzzjoni, għamilni ħalla ieħor. Għax qed niddependu fuq din il-ħaġa biex tagħmilna kontenti. U l-mulej mhux qed jiġġudikak fis-sens li mhux qed jgħidlek li tagħmel tajjeb, imma fis-sens il-mulej qed jgħidlek isma' binti, ibni, inti għandek il-feriti f'qalbek u jien irid infejqek. Tħallini nfejqek. Illum jekk inti qed tara dan il-messaġġ. L-Ispiritu Santu qed ikellmek. Il-mulej qed jestendi l-id tiegħu ta' maħabba tiegħu lejk. U ma jridekx tintilef. U qed inqeda biħmar bħali bħalissa biex jitik ċans. Ħalli inti tkun waħda minn dawk, jew wieħed minn dawk li tidħol għat-tiġ tal-ħaruf. Ejja inti l-mulej kif in, ħallih fejqek. Għax id-dnub tiegħek fl-aħħar mill-aħħar anke inti laqqas tridu fil-veru sens kelma. ħafna minn nies intaqa' magħhom jiena id-dnub tagħhom ma jridux. Imma they don't know any other way. Hekk jafu għax. Hekk jafu. Jiena għext kollha il-ħajja naf. Meta waqgħet fid-dnub, nista' ngħidilkom ħafna drabi illum qed nirrealizza li waqgħet f'ċertu dnubita qed nirrealizza li għax hemm weġġa li jiena qed nitfaħħa dejjem taħt it-tapit. Itlob miegħi inti li qed tarani minn dan il-messaġġ. Fejn inti baxxi rasek. Ejja nbaxxu rasna flimkien. Fejn intom? Dawk kollha li intom qed taraw dal-messaġġ itolbu issa sew għalikom infuskom u għal dawk kollha li jaraw dal-messaġġ. Nixtieq nassigurak li Ġesu jħobbok. Bimaħħabba ħafna kbar. Li l-akbar poeta li jista' jisprimilek. Il-mulej li tifejjaqlek qalbek, il-weġġat. Dak li inti ħallejt ikaxkrek id-dnub u x'inhu kien biss mod kif inti tikkopja. Anke jekk inti qed tara dal-messaġġ forsi kont wieħed minn dawk li għajjartni lili. Tħabbix rasek, don't worry about it. M'għandekx għalfejn toqgħod tiskuża ruħek, it's okay. I understand. Because when I was hurt, I hurt others. Meta kont inweġġa jiena, ma kontx qed ninduna li qed inweġġa l-ħadd ieħor ukoll. Jesus. Touch, Lord. Touch, Holy Spirit. Those who are watching right now.
Miss mulej. Dawk li qed jaraw bħalissa. Il-mura tifejqa. Lilek mill-abbuż. Swat. Rajt l-lom ukoll missirek jitġildu bħal kelb qattus. Ġejt abbużatu jew ġejt abbużata tfal. Int Kristjan smajt tal-kelma tal-mulej. U bħalissa l-mulej jgħidlek ibni qgħod attent għax qed torqod ir-raqda tal-mewt. Erġa' mtela bl-ispirtu tiegħi. Erġimla il-lampa tiegħek biż-żejt. Għax il-qaddej tiegħi qed jgħajjat u qed jgħid l-arus ġej. L-arus wasal. Jien irid ridek tidħol miegħi fis-salta ta' Smawijiet. Mhuwiex kombinazzjoni li inti tisma' dan il-kliem. Fejn inti? L-Ispiritu Santu jmissek issa stess. L-Ispiritu Santu jinżel fuqek issa stess. Il-mulej jara kollox. Il-mulej mhux irrabjat miegħek. Ejdlu minn qalbek, ejdlu Ġessu. Grazzi tal-imħabba tiegħek mulej. Grazzi tal-li sejjaħtli. Grazzi tal-li ma abbandonajtnix. Ġessu, ejja f'qalbi. Poġġi fuq tron ta' ħajti mulej. Salvani mulej. Fejjaq li l-weġġat qalbi mulej. Ġessu, imlini issa stess. L-Ispiritu Qaddis tiegħek. U aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek. Kisser il-ktajjen kollha mulej. Tal-weġġat, tad-dnubiet, tal-vizzijiet. Fejjaq li qalbi mulej. Għatini qalb ġdida. Qalb għalik mulej. Ma rridx ngħix minn ħajrek mulej. Inti ġej għall-arusa tiegħek. U jiena parti mill-arusa tiegħek mulej. Kebbes fija nar tal-Ispiritu Santu. Kisser il-ktajjen kollha mulej. Ktajjen li rabtuni biex iżommuni milli nirsaq lejk Ġessu. Imminti qawwi u glorjuż mulej. Illum niġi għandek. Illum indur b'qalbi kollha lejk. U llum nikkonsagra ħsibijieti, moħħi, qalbi, ġismi. Għalik mulej. Jina dnibt kontrik mulej. Kon naf il-verità. Ma wettaqtiex mulej. Ħrabta. Skużajta. Ma millum il-qoddim irrid nibda ħajja ġdida. Għadin iġġuħu għaġ għalik. Biex insir nafek mod intimu mulej. Kull addiction fil-ħajja tiegħi
sew jekk kiex mobile, sew kiex Facebook, sew jekk kiex droga, sew jekk kiex sess, sew jekk kiex pornografija, sew jekk kiex naqqas ta' maħfra, sew jekk kiex ejra, sew jekk kiex gossip, ixini mulej, kissira minn fuq ħajti. Illum nibda ġurnata ġdida, nibda ħajja ġdida. Grazzi Missier. Grazzi Spiritu Santu. Nati gloria u nur mulej. U l-lum neddikjara li jina ta' Ġesu Kristu. Ix-xitan mandu iktar jed fuq ħajti. Jina tijak mulej. Halleluja. Mulej għaddis jitolbu kal daw nis li jitolbu wara dawk l-screens. Inti taf fejnhom mulej, kull wieħed waħda minnhom. Kollha tarhom mulej. Għax m'hemm xejn u m'hemm ħadd moħbi quddiemek mulej. Mulej, nibgħat il-kelma tiegħek. U f'isem Ġesu Kristu niddikjarawhom ħilsa. Ħilsa minn kull pjan tal-għadu. Norbot kull xitan, norbot kull pjan u skema ta' demonju u nikmandak ja demonju. Neħi dejk minn fuq il-bint tal-mulej, neħi dejk minn fuq iben il-mulej. Dak huwa proprjetà ta' Ġesu, dik hija proprjetà ta' Ġesu. Millum il-qudiem niddikjarak ħilsa, millum il-qudiem niddikjarak ħiles. Maħbub, maħbuba minn Alla l-Missier. Bint li Alla jitaxxa fik. Iben li l-Missier li jitaxxa fik. Dan huwa l-ġurnata tiegħek, din hija l-jum tiegħek. Dan huwa l-jum tal-ħelsien tiegħek. Il-mulej fejjalek il-feriti ta' qalbek. Il-mulej għajmek mir-rada tal-mewt. Idaħlek lura fil-kamra ta' ġewwa ta' intimità tiegħek miegħu. Halleluja. Natu gloria mulej. Emmanuel. Halleluja, sing it. Emmanuel. Hallelujah. Your name is called. Let's praise him. Amen. The Spirit of the Lord is here. God with us, revealed in us. His name is called Emmanuel. Jekk inti tajt ħajtek il-Ġesu, jekk il-lejla tajt ħajtek il-mulej, jekk il-lejla lejla missek il-mulej jew fejqek, ibatinna u ismek kull jomok, nixtieq nibatlek ktieb xejn il-weda ta' Ġesu Kristu bil-Ingliż jew bil-Malti. Halleluja. Grazzi Ġesu. U nħeġġuk ejjew ixxierek magħna wans li il-postijiet għaddisa tal-knejjes jinfetħu għal-pubbliku. Ejja. Pija, aħna jekk għal rrid narawkom bħallum ġimgħa wkoll, imma narawkom ukoll għada filgħodu, fl-10 ta' filgħodu, kunu magħna għal messaġġ ieħor bl-Ingliż. Halleluja, grazzi tal-li kont magħna lejla. Kompli faħħar imulej. Waqt li aħna mmorru minn fuq il-YouTube, minn fuq l-internet u Facebook, inti pa' fil-preżenta tal-mulej kompli faħru. God bless you. Hallelujah. Hallelujah.